Tletjiem qabel ma jiġi ċċelebrat il-Jum Dinji Tat-Tfal, il-Kunsill Lokali ta' Ħal Qormi tella attività bl-isem Dinja Tat-Tfal fejn ġew organizzati numru ta' attivitajiet għal tfal ta' kull età fl-inħawi magħrufa bħala ta' Farsina f'Belt Pinto. L-intenzjoni tagħna hija li din l-attività tkun imdaħla fil-kalendarju tal-attivitajiet tal-Kunsill biex tibqa' ssir ta' kull sena. Din tikkoraġġina biex nagħmlu attivitajiet simili għat-tfal. Attivitajiet bħal dawn jagħtu lok biex jiġi nfakkar il-lob ta' darna u żmien ta' meta tfal kienu jilagħbu fit-toroq Maltin. Fost l-attivitajiet li tellgħu f'Ħal Qormi kien hemm lob tal-futbol, basketball u tug of war. L-entużjażmu ta' tfal ma naqax, buħud semmew il-lob tradizzjonali li huma familjari magħhom. Rridu naqbdu l-affarijiet bil-ganċ. U ma nistax waqgħu t-tazzi għax hemm il-bombi. Dawk kienu jilagħbu l-antiki. X'kienet tgħidli l-mama, kont nitgħallem l-iskola. U inti ġieli labta? Aħna ġieli. Lim lob qed tilab u lim l-iktar ħadd gost? Il-futbol u l-basketball. Għalfejn jogħġbuk dak il-ġiex lobiet? Għax jiskurja. Din kienet l-ewwel attività ta' din ix-xorta f'Ħal Qormi u l-Kunsill jinsab ħerqan biex jorganizza attivitajiet simili li jinvolvu l-itfal bil-ħsieb li ma jeħlux mal-iskriens tal-aġeġġi teknoloġiċi biss. Jagħmlu l-istudju, jagħmlu l-homeworks u mbagħad jintafgħulek fuq it-tablets kollox bil-qiegħda. Allora tajjeb iwa nemmen li t-tfal għandhom joħorġu barra mid-dar, jattendu wkoll laqdiet sportivi li għandna fil-lokalitajiet tagħna b'dejjem iżommu attivi anke fiżikament u mentalment. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.